Ines Gallia li kienet inqatlet mill-klieb f'dara fl-età ta' 95 sena kienet tħossha beżana mill-klieb u ma kienx tħossha sigura f'dara. Hekk xiedet bint il-vittma Rosemary Barbara waqt il-kumpilazzjoni ta' xhieda fil-każ ta' Andre Gallia, sit il-klieb li ħasdu l-ħajja ta' Nantu u li issa qed ikun akkużat bil-qtil involontarju tagħha. Hija rrakkontat kif dakinhar tal-qtil hija kienet żaritha ftit qabel u konfermat li dak il-ħin il-bib tal-bitħa kien imsakkar. Spjegat kif omma ta' spiss kienet tilmenta dwar il-ħmieġ li kienu jħallu l-klieb tal-akkużat fil-parti tad-dar li kien joqotu. Qalet kif ir-riħa tant kienet insapportabbli li omma kien ikollha torqod b'maktur ma' wiċċha. Fil-qorti nstema kif għalkemm kienet tħobbu lin-neputi tagħha hija kienet tibża mill-akkużat. Il-bint iddiskrivietu bħala bniedem li jasal u li kien imbutta u waqqagħha darbtejn għal wiċċha. Flimkien ma' bint il-vittma u l-kuġina tal-akkużat Janet Barbara xedu wkoll żewġ uffiċjali tad-Dipartiment tal-Ħarsien tal-Annimali li spjegaw kif daħlu għal klieb dakinhar. Dawn iddiskrivewhom bħala klieb mansi u li ħaduhom fil-van mingħajr diffikultà.